Dawk id-dilettanti tal-festi li jbieħu kollox biex imqari jisimgħu marċ issa jidher li se jikkuntentaw ruħhom wara l-nhar il-ġimgħa se jkollhom għażla ta' postijiet fejn imorru jsegwu l-marċ tal-aħħar tridu. Dan wara li kien awtorizzat li jsiru festi esterni u numru ta' soċjetajiet mużikali fosthom is-Soċjetà Filarmonika Pinto Banda San Sebastian ta' Ħalqormi għaddejja bil-preparamenti għall-marċ tal-ġimgħa. Dan il-marċ dejjem ikun wieħed kolossali u brijus f'Ħalqormi u għalkemm din is-sena se jkun marċ differenti, xorta se jsir sforz biex il-kulur aħdar tal-festa jispikka barra l-Gazin. Dan l-istazzjon żar il-Gazin fejn numru ta' żgħażagħ kienu qed iħejju l-bżieża għall-festa. Is-segretarju tal-Gazin tal-banda Marco Cardona tkellem dwar kif il-permess li jsiru marċi u festi ta' barra kienet sorpriża sabiħa. Għalkemm ix-xogħol kellu jsir fi ftit jiem il-qriema meddew idejhom u anki bdew jarmaw il-pavaljuni fit-triq prinċipali ta' quddiem il-Gazin biex fil-jum tal-ġimgħa il-banda ddoq f'atmosfera brijjuża. Ovvjament kienet aħbar sabiħa lihom li jistgħu jiċċelebraw, joħorġu fit-triq jiltaqgħu flimkien taf kif għaliex il-festa ħafna drabi għal okkażjoni fejn tiltaqa' anke ma' nies li tkun ilek ma tarhom anke familjari u allura l-fatt li ħajkonna dan iċ-ċans niltaqgħu flimkien kienet ta' aħbar sabiħa l kulħadd. Fil-marċ tal-ġimgħa se titlaw ukoll l-istatwa ta' San Bastian fuq pedestal bħalma s-soltu jsir. Bla dubju dan il-qaddis u marbut mal-ħelsien mill-mart u l-epidemiji. Xtaqna lura li l-festant huwa timbru ta' ringrazzjament illi fil-verità ir-raħal tagħna u ħafna rħul oħra ma ntlaqatniex b'mod kiefer mill-Covid ħanejtek. U allura l-festi hawn kol mument ta' ringrazzjament illi għaddejna minn din l-imxija b'wiċċ il-ġid. U fil-waqt li ħallejna li qriema jkomplu jħejju għall-festa li tilħaq il-qofol bil-pellegrinaġġ bl-istatwa artistika ta' San Bastian li toħroġ mill-Knisja il-ħadd filgħaxija se jsir ukoll marġ kbir ieħor fiż-Żurrieq mill-banda Queen Victoria taż-Żurrieq. Dan fil-waqt li fil-ġimgħat ta' wara se jsir ukoll il-marġ fraħal ġdid tal-banda Kristu Re fost oħrajn.